Fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla l-kumpanija Mediterranean Oil and Gas se tibda tħaffir tabbir taż-żejt fl-Ibħra Maltin. Il-bir se jitħaffer mal-150 km fin-nofsinhar ta' Malta. Il-ftehim biex jitħaffer l-ewwel bir jinsab fil-qrib u aktar tard titħabbar id-data għat-tieni bir. Ikkuntattjat minn One News, il-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura konferma l-informazzjoni ta' One News u spjega li l-kumpanija Maltija Oil Pty li hija sussidjarja ta' Mediterranean Oil and Gas hija obbligata mal-Gvern ta' Malta permezz ta' Production Sharing Contract illi tibda it-tħaffir tabir fl-Ibħra Maltin fl-ewwel kwart tas-sena 2014. Il-Mediterranean Oil and Gas għandha 25% tal-isma tal-kumpanija Phoenicia Energy Company Limited. Ftit jinbis wara l-elezzjoni ġenerali diġà ttieħdu passi għat-tfittix taż-żejt fl-Ibħra Maltin. Jidher li hemm interess kbir u fi ftit xhur se jinħarġu aktar liċenzji għall-esplorazzjoni minn kumpaniji taż-żejt. Fl-ewwel jiem ta' din il-leġislatura, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi diġà kellu laqat ma' kumpaniji interessati fit-tfittix taż-żejt. Peress li hemm qatt ta' kumpaniji li huma lesti li jiġu jinvestu f'pajjiżna, il-Gvern se jlesti database sabiex l-investituri jsibu id-data kollha lesta, xi ħaġa li qatt ma saret. Bħalissa madwar 30,000 mil kwadru ta' żoni liċenzjati għat-tħaffir taż-żejt madwar l-Ibħra territorjali Maltin.